Insellmilkom, nilqakom fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fejn il-lejla l-Arċisqof Ċarls Scicluna se jmexxi l-liturġija tal-Fġieli tal-Għid u flimkien ngħixu mill-ġdid il-ġrajja tas-salvazzjoni tagħna. Matul iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se jitgħammdu 14 persuna u jsiru membri ġodda tal-Knisja Kattolika. Ħuti eżiż f'dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt għall-ħajja, il-Knisja tistieden lill-wlieda kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-Għid tal-Mulej infakruh bis-smieħ tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek ċħedt fil-fidili tiegħek, in-nar u d-dija tiegħek qaddes dan in-nar ġdid. U għatina li f'din il-festa tal-Għid nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Kristu il-bieraħ u l-lum, il-bidu u tmiem, l-alfa u l-omega. Tiegħu iż-żminijiet u l-eternità għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi glorjużi tiegħu qaddisa
iħarisna. U jżomna Kristu il-mulej. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet. Dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu.
Cristo. Jifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-ħaddejja ta' ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' sultan kbir. Tifraħ ukoll l-art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb u fid-dija tas-sultan ta' dejjem ħajjara fil-ħolqien kollu li juħeles mid-dlamijiet li ħakmuh. Tifraħ ukoll omna l-Knisja mħazza kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ u ħajjidwu l-ħitan ta' dan it-tempju blajja ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizzu ħar lil-mulej Alla tagħna. Sewaw xira tas-sew li b'qalbna u bruħna kollha nerfaw leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx, il-missier li jista' kollox u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u ħalla salina lill-missier etern id-dejn li kien għamel Adam u bid-demm għażiż tiegħu li xerret għalina ħassar il-kitba tal-kundanna li ħadna mill-bidu. Araw qegħdin nagħmlu l-festa tal-Għid meta nqatel dak il-ħaru veru li demmu jikkonsagra l-bibien tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu intħriġt lill-missirietna u li Iżrael mill-Eġittu u għaddejthom fuq l-inxif mill-baħar tal-ħasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet tan-nubitna permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jaċċat kull rabta ħażina, jeħles mid-lawn ta' tnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam rebbieħ fuq is-setat tal-ħażen. Xi ħniena tal-aġeb oġbok turi magħna, xi mħabba għożal li ma bħala biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt ħalli tifdil il-min kien il-sir. Kem tassew ma setax jinħarab it-tnub ta' Adam biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet
Kulla darba sajlna f'eddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinħeret il-ħazen tidnadda f'kull tija, jissaffa kull min waqaf it-nub, u jimtela bil-ferħ kull min mnekket. Xlejl ta' bil-ħaħini, meta l-ħwieġ tas-sema jingħadu ma' tal-art, dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-għamela missir qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun, mamul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulej nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġieħ ismek jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda it-tlamjiet ta' dan il-lejl. Intilħaw bħala fwieħa elwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewkba ta' filgħodu x'in jisbaħ issibu għadu jaħbad, dik il-kewkba li qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta mill-imwiet xerret idla muslim fuq il-bnedmin kollha, u issa jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħuti eżis aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex jisalva lil poplu tiegħu u kif l-aħħar batilna lill-Ibnu biex jifdina. Nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-għajt tagħna Alla jwaslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. Dear brothers and sisters, now that we have begun our solemn vigil, let us listen with quiet hearts to the word of God. Let us meditate on how God in times past saved his people, and in these, the last days, has sent us his Son as our Redeemer. Let us pray that our God may complete this paschal work of salvation by the fullness of redemption. You have booklets, and you can follow what we are praying and proclaiming in Maltese in either English or Italian. Abbiamo dei libretti, chi non può capire il maltese, che non è una lingua facile, può seguire la traduzione in italiano. We can blow off the candles. It's not a birthday, but possiamo spendere le candele. Nistgħu nitfgħu x-xema biex nisimgħu l-qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art ta' ħwit u baħ, u d-dlam kien fuq wiċċ l-abissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla d-dawl li kien tajjeb, u Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla,
ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u feret l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema u dalamu sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajjinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frod biż-żerrija ġo fih skont għamliethom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel żerrija skont għamlietu, u siġar jagħmlu l-frod biż-żerrija skont għamliethom. U ra Alla li kien tajjeb. U dalamu sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum il-lejl u jkunu sinjali għat qassim ta' żminijiet, tal-jiem u ta' snin. U jkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla żewġ imnarijiet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jiriġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalamu sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewjiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bijom miżawt l-ilma skont ġenshom u tawru bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikom Alla u qalilhom, weldu u oktru u mlew l-ilmla tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalamu sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru u fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbija Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom, nislu u oktru mlew l-art u waħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u ħlejjaq kollha jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollu li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxin tagħkom. U lil bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u wara, kollox kien tajjeb ħafna. U dalamu sebaħ is-sitt jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel.
kollox bil-fedeltà u għamel, u jħobb id-drittu s-sewa, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewiet, u b'nifs fommu tiżin kollu tagħhom, bħal ġarraf li l-mijiet ġabar u l-ibħra kbar fimħażen. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu il-poplu li għażel wirtu, mill-loli ta' smewi ta' ħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Għarim il-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil-Mosè: għax issejjaħ lili. Għid il-ulied Iżrael jerfgħu it-tiniet tagħhom u jitilqu. U int olli il-ħatar tiegħek u mit idek fuq il-baħar u forqu. Ulied Iżrael imbagħad jaqsbu fin-niexef f'nofs il-baħar. U għara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri il-glorja tiegħi permezz tal-Farun u l-eżerċitu tiegħu kollha, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri il-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Mbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tiniet ta' Iżrael telaq u mar warahom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warahom. U ġiet bejn it-tiniet tal-Eġizzjani u t-tiniet ta' Iżrael. Kien hemm is-sħaba u d-dlam. U għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom ma seta' jersa wieħed lejn l-ieħor. Mosè mit idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura il-baħar briħ qawwi mill-vant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. Mbagħad ulied Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xellug. U l-Eġizzjani marru warahom u daħlu f'nofs il-baħar, iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu
Il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom u xekkel ir-roti tagħhom u bid-batija setgħu imexxuhom. Mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mett idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkiba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma sbieħ il-jum il-baħar raġa' lura fejn kien qabel. U l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u għarqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warahom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom u li Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar. U l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minn id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq ix-xatt tal-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu u beża l-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' ulied Iżrael għandna dillanja lill-mulej u qalu: nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ. Żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanijiet il-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Dan hu Alla tiegħi u lilu nfaħħar. Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu. L-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu. F'baħar il-qasab għarraqhom. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej issebħed bil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-għadu. Li l-poplu tiegħek int wasslu u tħawlu fuq il-muntanja il-wirt tiegħek, l-imkien mulej li int għamiltu amartek, il-maqdes sidi li ħejjew idejk, il-mulej saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu. U Alla ħna għadna nħossu sallum il-qawwa tal-ġubiet tiegħek tal-imoddi, għax dak li l-eminija setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawun, issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnistil ġdid fil-Magħmudija. Għamel li l-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu d-dinjità sħiħa tal-poplu li inti għażilt għalik bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej, intom li bikom laċ, ejjew għall-ilma, intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bil-ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favur imwiegħda lil David. Ara, jien qedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Inti ġens li ma tafx bih issejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk. Minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femitu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna liħ, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femit tiegħi mhumiex femitkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati l fuq minn triqatkom u l-femit tiegħi mill-femit tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġelluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix imniex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu, għarfu lil-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa floli. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni int li tammar f'Sion,
għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja. Fom il-profeti tiegħek int ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bis-sliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għaliex ħadd mill-fiddi tiegħek ma jista' jimxi l quddiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu. Bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom, huma tebbawha bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibithom u skont triqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ismi il-qaddis. Hekk lin-nies bdew jgħidu għalihom: dan hu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artu, imma jiena bżaj tal-ismi il-qaddis ta' uliet Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk qedtilhom lid-dar ta' Iżrael: dan jgħid Sidi l-mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba fl-isem qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jiena nqaddes ism il-kbir. Imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jiena il-mulej meta nuri d-dusiti fikom quddiem għajnejhom. Oraklu ta' Sidi l-mulej. Meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' nordnalkom fartkom u nrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom. Mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida inqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka u nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmlu fl-art li tajt lil missirijietkom. U intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena inkun Alla tagħkom.
fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġedded fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u qalb nidma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Nitolbu. U Alla bil-kliem tal-patt il-qadim u tal-ġdid, inti tallimna niċċelebraw il-misteru tal-għajt. Għamel li nifmu l-ħnina tiegħek biex bid-doni li tatina issa nitqawwew fit-tama tal-ġid li tatina il-qudiem bi Kristu Sidna. Amen. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti d-dawwal dan il-lejl qaddis bis-seb tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqdu b'qalb safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u l-miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, are you unaware that we who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were indeed buried with him through baptism into death, so that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might live in newness of life. For if we have grown into union with him through a death like his, we shall also be united with him in the resurrection. We know that our old self was crucified with him, so that our sinful body might be done away with, that we might no longer be in slavery to sin. For a dead person has been absolved from sin. If, then, we have died with Christ, we believe that we shall also live with him. We know that Christ, raised from the dead, dies no more. Death no longer has power over him. As to his death, he died to sin once and for all. As to his life, he lives for God. Consequently, you too must think of yourselves as being dead to sin and living for God in Christ Jesus. Verbum Domini. Missier inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evanġelju skont San Mark. Meta għadda s-sibt, Marija ta' Magdala, Marija om Ġakbu u Salomi xtraw xi fwejjaħ biex imorru jidilku il-ġisem ta' Ġesu bihom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar u bdew jgħidu lil xulxin: min se jgerbinna l-ġebla mid-daħla tal-qabar? Iżda meta ħarsu, raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġenb. Kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin, liebes libsa bajda u nħasdu. Imma hu qalilhom: xejn la tinħasdu. Qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam il-mewt mhuwiex hawn. Araw il-post fejn kienu qeduh. Imma morru għejdu lid-dixxipli tiegħu u lil Pietru li hu sejjer fil-Galilija qabilkom. Tarawh hemmhekk kif kien qalilkom. Il-kelma tal-mulej. First of all, a warm greeting to our catechumens that we will receive baptism shortly. I promise you this is a very short homily so that you will be encouraged to return to the Eucharist every Sunday. Nixtieq ukoll insellem lil neokatekumeni li llum bil-libsa bajda diġà libsuha dawk għaliex mamdin qed iġeddu l-wedid tal-Magħmudija bħalna l-koll wara konklużjoni feliċi ta' itinerarju twil u ta' impenn. Nirringrazzjaw il-Alla ta' dawn id-don li qed jagħti l-Knisja. I would like to greet every one of you, dear pilgrims, dear friends, who do not understand our beautiful Maltese language. U nixtieq inkoll insellem il-poplu Malti wawċ il-kull min qed isegwina anke permezz ta' TVM Plus u pjattaformi oħra diġitali u analoġiċi.
In-nisa kienu qed iħejju biex jidilku bil-fwieħa u bil-balzmu katavru għażiż, ġisem mejjed, imma sabu qabar vojt. L-anġlu libes libsa bajda bħas-silġ jgħidilhom tibżgħu xejn. Għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejja wara l-post fejn kien qiegħed. U marru malajr jgħidu lid-dixxipli tiegħu qam mill-mewt. L-anġlu jagħti lil dawn in-nisa twajbin il-messaġġ li llum jimla l-qalb ta' kull wieħed waħda minna b'ferħ profond. Qam mill-mewt. Ma reġax lura mill-mewt, imma qam mill-mewt. Għadda mill-mewt, miet tassew. Imma fil-qawmin tiegħu il-mewt ta' kull wieħed waħda minna tal-eżiż tagħna li marru qabilna minflok ħajt ta' tmiem sar bieb li jagħti għal ħajja. Qam mill-mewt. Il-qabar tiegħu vojt biex l-ebda qabar ma jbeżżana, inikkitna u jbikkina iva, imma ma jbeżżanix. Ejjew nirringrazzjaw il-mulej illum talli fl-ubbidjenza tiegħu lejn il-missier għadda mill-mewt ħarxa tas-salib, minn dak il-bieb ta' umiljazzjoni, turufnament, persekuzzjoni u tortura, mill-kanċellazzjoni fiżika tal-eżistenza tiegħu. Għadda minn da kollu biex aħna ikollna l-ħajja. U l-ħajja fil-milja kollha tagħha. Illum Ġesu jgħidilna din it-tislima u jagħtihilna. Isliem għalikom. Il-paċi li jagħti Ġesu ħadd ieħor ma jista' jagħtiha. Għax il-paċi tiegħu mhijiex paċi irħisa. Hija l-paċi li ġejja mill-imħabba li ma tibżax mis-salib u mmarkata bl-ubbidjenza lejn il-missier. Tibżgħu xejn. Din l-istedina li ma nibżgħux jirrepetiha anke Ġesu wara li semgħuha mill-anġlu. Tibżgħu xejn. Do not be afraid. These words of Jesus are also addressed to you, dear catechumens. As you start your life as Christians, that you belong to Him, to His cross, and to His resurrection, to His family of friends and sinners. You are joining the family of Jesus, of His disciples. You are marked with the sign of the cross, but also the chrism of His Spirit, the Spirit of truth, the Spirit of love, the Spirit of justice. Today you pass, because this is your Passover, from death to life, from sin to grace, from darkness to light. And we join you as we confirm
our sense of belonging to the church, the family of Jesus Christ. We acknowledge our radical need of Him. We renounce Satan again, because we need to do it again and again. But we also accept Him, the Father, the Son, and the Holy Spirit, again and again. And as we receive the blessed gift of the blood, the body and blood of our Lord Jesus Christ, we are one with Him and with one another. The church today is reborn. This is a new beginning. Let us rejoice in the risen Lord. Ħuti eżis, nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex isawwab il-grazzja tiegħu fuq dan l-ilma. Ħalli daw kollha li fih jitnistu mill-ġdid jingħaqdu fi Kristu ma' l-ulied adottivi ta' Alla. Santa Tanasiu.
Katarina ta' Siena, Santa Teresa ta' Gesù, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Attisin collata Allah, Urihnin amana, Nin kuldeni, Nin kuldnu, Mil-mewta dejjem, L-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-ħawmin tiegħek, l-Ispirtu Santu li xerrit fuqna, li l-namidin bin, għati l-dawn il-mażulin tiegħek, it-tnissi l-ġdid bil-grazzja tal-mamudija. Għaddes bil-grazzja tiegħek dan l-ilma tal-mamudija, għatweli ġdid ta' ulidek. Ġesu iben tal-la il-ħaj, Kristu ismana, Kristu il-ħadd tal-btana, O Alla ta' dejjem li tista' kollox tkun magħna bil-misteri tal-imħabba tiegħek bla tarf. Huwa u jibgħat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq popli ġodda li jiġu mwilda għalik fil-fonti tal-mamudija biex dak li se jseħħ bil-qadjum li tagħna iseħħ tassew bil-qawwa tiegħek tal-għaġeb bi Kristu Sidna. Amen. Let those who are to receive baptism approach with their godparents. Aying Liu. Yansong Karwana. Jerónimo Castro Puentes. Georgina Clarkson. Yasmin Amanda Mbarek Ajus.
Ahmed Giorgio Porter. Muskan Cara Policino. Yi Zong. Shin Rui Zong. Manisha Sawarut. Migena Belba. Shue Yuan Li. Yushe Lin. Yunge Wang. U Alla b'qawwa li ma narawiex bil-għajnejn tal-ġisem, int ħejjejt l-ilma li int ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bru tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu l-qawwa li tqaddis. Fl-ilma tad-duluvju inti tajtna sinjal ta' tweli ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet tajba. Inti għaddejt lil uliet Abram fl-inxief minn nofs il-baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibne Ġesu Kristu wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu. Waqt li kien qed imdendel mas-salib ħareġ minn ġenbu ilma mħallat bid-demm. Wara li qam mill-imwiet ordna d-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru u għallmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u ftila lajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-milja u l-Ispirtu Santu jixxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mela biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna.
u tieżiż bil-misteru tal-għajt, aħna nfinna ma' Kristu fil-Ma'mudija biex niju ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan flimkien ma' dawn ħutna li se jistqarru l-fidi tagħhom qabel isiru u li talla bil-Ma'mudija mqazza, inġeddu l-wedid tal-Ma'mudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja mqazza Kattolika. I will put the question in Maltese and in English so that our catechumens can also understand and respond. Tiġdu li dnub biex tajxu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Do you renounce sin so as to live in the freedom of the children of God? I do. I do. Tiġdu lil-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Iva niċċat. Do you renounce the lure of evil so that sin may have no mastery over you? I do. Tiġdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub. Iva niċċat. Do you renounce Satan, the author and prince of sin? I do. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art? Iva nemmen. Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Temnu intom f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed in-naħa tal-lemin tal-missier? Iva nemmen. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? I do. Temnu fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem? Iva nemmen. Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? I do. U Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissinna mill-ġdid bl-ilma u bl-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Michael, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Okay. Peter, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Ilana, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Grace, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Mary Grace, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Bella, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ken, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Muskan, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ahmed, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amadio, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Georgina, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Geronimo, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Chen Sung, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Eileen Liu, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. A round of applause, jekk joġobkom. My sons and daughters, you have become a new creation,
and have clothed yourself in Christ. Receive this baptismal garment and bring it unstained to the judgment seat of our Lord Jesus Christ, so that you may have everlasting life. Godparents, come forward and give to the newly baptized the light of Christ. Parini, ers u għatiddaw l-insara l-ġodda.
You have been enlightened by Christ. Walk always as children of the light and keep the flame of faith alive in your hearts. When the Lord comes, may you go out to meet him with all the saints in the heavenly kingdom. Amen. My sons and daughters born again in Christ by baptism, you have become members of Christ and of his priestly people. Now you are to share in the outpouring of the Holy Spirit among us, the Spirit sent by the Lord upon his apostles at Pentecost and given by them and by their successors to the baptized. The promised strength of the Holy Spirit, which you are to receive, will make you more like Christ and help you to be witnesses to his suffering, death, and resurrection. It will strengthen you to be active members of the church and to build the body of Christ in faith and love. Brothers and sisters, let us pray to God our Father that he will pour out the Holy Spirit on our newly baptized brothers and sisters to strengthen them with his gifts and anoint them to be more like Christ, the Son of God. O powerful God, Father of our Lord Jesus Christ, by water and the Holy Spirit you freed your sons from sin and gave them new life. Send your Holy Spirit upon them to be their helper and guide. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of right judgment and courage, the spirit of knowledge and reverence. Fill them with the spirit of wonder and awe in your presence. We ask this through Christ our Lord. Amen.
The newly baptized Christians may go to their seats now. Okay. Ħuti eżis dan l-ilma li se nroxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna nroddu ħaj lill-Alla l-Missier tagħna li bil-qawmin ta' ibnu mill-imwiet fil-mamudija tagħna li jkollna sehem mill-ħajja ta' dejjem.
pronti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu li kien mibdi bil-misteru tal-għajt, bil-għajnuna tiegħek ikun inna ta' fejqan, ħalli nastu fil-ħajja ta' dejjem, bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandru f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxeret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-għawit tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġu lek innu ta' glorja u bla eda jitennulek. Missier ħanin mit-xokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, il-qaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhom l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku,
miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma u jresqu it-talbu x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba. Waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa għaddisa il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajnek lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, raddek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz f'idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tatluh glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u slim, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis
vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda taslim. Ħenna li jom mulej u għati lilhom u lil dak kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u slim. Linna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem toħloq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dawn ħutna llum irċivew il-mamudija u jistgħu jsejħu lill-Alla missierhom. Ejjew flimkien magħhom nitolbu kif għallimna u rina nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. I would like to invite our newly baptized brothers and sisters to pray the Our Father in their language. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem id-dem ta' Kristu għal-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Sawa fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajna bis-sagrament tal-għajt, hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel il-koll inkunu qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Imbaxxu rasna biex nirċievu il-barka ta' Alla. Lilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għajt. Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħina tiegħu jħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. U li ġedditkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet iwettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Bħalma fakkartu bil-ġabra l-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-għajt, iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen. Missa est, alleluia, alleluia. Lajt it-tajjeb il-kulħadd, a very happy Easter, Buona Pasqua. As you go out of the church, you will be given a little bit of holy water, or once. Take it home with you, use it for your prayers, not to make soup, for your prayers, as remembrance of your baptism and the renewal of baptism. Fl-aħħar intom ħerġin se tingħataw ftit il-manbirek milli berikna illum ikun tifkira tal-mammudija tagħna u tal-għajt tal-mulej. Grazzi u nagħmlu applaws kbir li mamdin ġodda.
Aħna nerġgħu nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30 biex flimkien niċċelebraw l-għid tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet u r-rebħa tiegħu fuq is-seta tal-ħażen. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.